E kif din il-ġimgħa nata bidu għal sena skolastika ġdida tfaċċaw numru ta' problemi li sfortunatament ta' kuljum qed jispiċċaw iħabbtu wiċċhom magħhom bosta studenti, ġenituri u anke edukaturi. Fil-fatt fl-aħħar jiem smajna bil-problema li qed jaffaċċjaw numru ta' studenti li jagħmlu użu mit-trasport tal-iskejjel. Da minħabba li dawn it-tfal qed jitilqu mid-dar għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu u jaslu lura fl-4 ta' nofsinhar minħabba qed jispiċċaw jinġabru ma' studenti oħra mill-lokalitajiet differenti. Fejn jidher li dan kollu huwa kaġun tad-deċiżjoni tal-Gvern li ma jawtorizzax l-użu ta' vannijiet 8-seater. Mistoqsi propju dwar din il-kwistjoni il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima fil-waqt li ma ċaħax li teżisti din il-problema ipprova jitfattort fuq il-ġenituri stess għax kontu kienu huma illi jażlu l-operatur tal-vannijiet tal-iskejjel għal uliedhom. Ovvjament kellu il-ġenitur illi għażel l-operatur in kwistjoni ħadd iktar il-ġenitur għażel l-operatur. Bil-Ministru jibqa' ma jagħti ebda soluzzjoni ta' kif se tissolva din il-kwistjoni. Soluzzjoni għandek għal dawn il-ġenituri. Jien għadlek illi aħna fejn ikun hemm nuqqas taqbil bejn il-ġenituri u l-apparatur fejn nistgħu nintervjenu. Mistoqsi wkoll dwar meta se tkun lesta l-iskola tan-Nadur, il-Ministru Clifton Grima filwaqt li kkonferma li din għadha ma tlestitx għalinna li se tkun qed tinfetaħ b'mod uffiċjali fi ftit ġimgħat oħra. Propju fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin niftħuha b'mod uffiċjali bħala l-aspett kollu komplet tal-proġett kollu. Għalkemm il-Gvern prova jagħti l-impressjoni li din l-iskola kienet lesta huwa fatt magħruf li għadha mhux kompluta b'numru ta' klassijiet, faċilitajiet u l-grounds li fadlilhom ħafna xogħol xi jsir biex ikunu għad-dispożizzjoni ta' tfal awċin. Ta' min wieħed jinnota wkoll li l-Gvern qiegħed iqarraq bil-poplu meta jgħid li bena 3 skejjel ġodda f'sena waħda għaliex l-iskola tan-Nadur ta' Rabat Malta u ta' Ħalaxa sar fihom manutenzjoni u ristrutturar u ebda minnhom ma hija skola ġdida. Dwar id-diffikultajiet li qed jaffaċċjaw bosta edukaturi fix-xogħol tagħhom, il-Ministru tal-Edukazzjoni qal biss illi jifhem li hemm ċerti sfidi, iżda l-darb'oħra ma ta' ebda proposti konkreti li jtaffu dawn id-diffikultajiet. Nifhem illi hemm sfidi u rridu naraw illi dawn l-isfidi bħal kull impjieg ieħor, bħal kull professjoni ieħor nibdluhom f'opportunitajiet. Marija Franca Lanza, għal Net News.